Ir-rizenja ta' Justyne Caruana minn Ministru għal Ghawdex holqot qasma fost l-elettorat laburista u dan kien konfermat minn survey li sar mill-MaltaToday u li d-dettalji tiegħu ġew ippubblikati fil-gazzetta tal-Hadd. Is-survey juri li 41% tal-laburisti ma jaqblux li Caruana kellha ċċedi l-Ministeru tagħha biex issa minfloka daħal Clint Camilleri imexxi l-Ministeru ta' Ghawdex. Dan is-survey juri kemm tal-Labor huma maqsumin eżatt minn nofs dwar din is-sitwazzjoni li żviluppat f'Ghawdex. Fil-fatt huma biss 37.7% il-votanti laburisti li jaqblu li hi kellha tir-riżenja wara li isem ir-raġel tagħha kien implikat fi stejjer ta' safar li jorbtuh ma' Jorgen Fenek, l-allegat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Justyne Caruana Galizja. Wara li ismu semma fil-qorti, l-eks deputat kummissarju Silvio Valletta kien issejjaħ fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana sabiex jiġi interrogat. Fil-mobile ta' Jorgen Fenek saħansitra nstab filmat tal-istess Valletta jikkummedja f'Rolls Royce u kien żvelat ukoll li sifer mal-imprenditur Malti. Min dakinhar isem Silvio Valletta baqa' jissemma ripetutament fil-qorti. Melvin Tewma jiżvela li u Fenek kienu jirreferu għalih bħala Valletta l-Oħxon u wkoll li r-raġel ta' Justyne Caruana u kienu qed jgħaddu informazzjoni sensittiva dwar l-investigazzjoni li Jorgen Fenek, l-eks deputat kummissarju li kienu ukoll membru fuq il-bord tal-FIAU fi żmien meta kienu qed ikunu investigati l-kumpaniji sigreti ta' u Konrad Mizzi, kien interrogat mill-aġent kummissarju Carmelo Magri u l-assistent kummissarju Kevin Farrugia.